Kulħadd skjaf tax-xogħol u xorta ħadd ma jilaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Trid taħdem mill-inqas tliet xogħlijiet biex forsi tlaħħaq. Fl-aħħar 7 snin il-ħajja f'pajjiżna splodiet. Dawn kienu wħud mill-kummenti ta' kritika li jirċieva One News meta permezz ta' artiklu li jippubblika prova jagħti l-impressjoni li fuq medda ta' 20 sena bejn is-snin 2004 u l-2024 mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea Malta kellha fost l-ogħla dħul tal-familji bżieda ta' 90%. Jidher li din l-istorja ma tantx niżlet tajjeb man-nies. B'ħafna jikkritikaw lill-gvern ta' Roberta Bela li qed jonqos milli jindirizza l-għoli tal-ħajja, tal-proprjetà u tal-kiri. B'oħrajn saħansitra jsemmu żieda ta' persuni li sfaw homeless u jappellaw sabiex il-gvern jieħu azzjoni u jinċentiva aktar Maltin ħalli jaħdmu f'setturi varji. L-idea li qed jipprova jagħti One News hija waħda żbaljata u qarrieqa, anke għaliex fil-prattika l-għoli tal-ħajja qed tisluħ bwiet in-nies filwaqt li ħafna qed jaffaċċjaw piżijiet oħrajn, speċjalment fejn tidħol il-proprjetà. Bil-pagi jibqgħu staġnati u l-flus fil-but ikomplu jonqsu. Net News jista' jikkonferma dan permezz ta' ċifri riċenti maħruġa mill-Eurostat li juru kif ir-rata tal-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet ogħla minn dik taż-żona euro. Dan hekk kif ir-rata tal-inflazzjoni fiż-żona euro tinsab fil-livell ta' 1.9% filwaqt li f'pajjiżna tinsab 2.4%. Żidiet fil-prezzijiet li qed ikomplu jnaqru mill-pagi u mill-pensjonijiet. Apparti minn hekk iċ-ċifri jikkonfermaw iswed fuq l-abjad li r-rata tal-għolli tal-ħajja f'pajjiżna qed tkompli tispara l fuq. Beluf ta' Maltin u Għawċin isibuha diffiċli immens biex ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum.